X'ni l-kwistjoni fuq il-famużi carbohydrates? Ħafna nies jgħidulek jekk titonqos aqta l-carbohydrates. Għal min minna speċjalment għadna nibdew fil-bidu, okay? Jew għadna fil-ftit l-ewwel ġimgħat, l-ewwel ftit xhur li qed nibdew noqsu mix-xaħam, kemm importanti li ma neliminaw l-ebda kategorija mid-dita tagħna. Mela, teliminawx il-karboidrati, il-carbohydrates, laqqas ix-xaħmijiet, il-fats u laqqas il-proteins, protein. Diment illi m'għandkomx xi medical condition fejn it-tabib jew dietitian tagħkom għalilkom taqtaw xi ħaġa. U għalfejn qed nenfasizza speċjalment fuq il-carbohydrates. Għax aħna li suppost kif tafu taraw il-videos tiegħi nagħmlu exercise regolari u exercise intensiv biex naħalqu dak ix-xaħam, għandna bżonn il-carbohydrates għall-enerġija u anka għal-recovery. Mela, mhux biss biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu l-exercise, imma biex infiequ minn dak l-exercise stess. Ħalli ġisimna ikun lest għal iktar workouts illi ħajwaslu għal iktar telf ta' xaħam. Niltaqgħu.